It-Tnejn waranofsinhar fil-Palazz ta' Sant’Anton quddiem il-President tar-Repubblika George Vella, erba deputati tal-Gvern ħadu l-ġurament ta' Ministru fil-Kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela. Justyne Caruana saret Ministru għall-Edukazzjoni. Jiena Justyne Caruana solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk alla jgħin. Clayton Bartolo ħatar Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumaturi. Jiena Clayton Bartolo solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk alla jgħin. Miriam Dalli saret Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli. Jiena Miriam Dalli solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha hekk alla jgħin. Clyde Caruana ħatar Ministru għall-Finanzi u x-xogħol. Jiena Clyde Caruana solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk alla jgħin. Wara numru ta' bidliet li tħabru s-Sibt, il-Prim Ministru Robert Abela deskriva l-kabinett immexxi minnu bħala l-aktar wieħed żagħżugħ femminili, għawċi u ta' stoffa.